Waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tagħmel ġimgħa fil-għaxija li toqgħod komdu d-dar u tara Xarabank u tistenna lili u Stellina tkun fortunat li ħabtulek il-bieb. Illum ninsabu ġewwa l-akkwalità ta' San Pawl, ġifieri hemm Buġibba l-Qawra u San Pawl innifsu. Għandna ħafna fejn nażlu. Għandna ħafna. Lessi ruħek ħatimxi. Ħassoltu. Issa, minn fejn ħanibdew Stell? Lilem. Lilaw. Tlaqna. Fil-knisja, għalfej il-bahar, għalaw. Issa, wasalna biex nħabtu. Da' se, all right? Mela. Mela. Għala. Għanaraw, di, tiprofa di? Tiprofa di. Jina diħla Stell. All right. Jinsemur nistaħba, fassoltu namel ruħi invisibli. Tajjeb. Nċeb. Hello. Ma nafx jekk inti xed tarafni. Qed tarafni? Isma' l-fejn ħadd daqshekk qada. Jibgħu sa naħdejja flok niġijien għalissa. Għarafni ma' min jien. Ta' Xarabank? Intom x'qed tagħmlu għalli jista' jkun. Ta' Xarabank. Qed taraw Xarabank? Mela nista' nidħol? Peter. X'qed tara inti? Xarabank. Qed tara Xarabank? Isma' tiġi npoġġu naqra. X'ismek inti? Peter. Peter. U Isma'. inti? Mela, Peter u Doris. Mela, la qegħdin taraw lili. Is-soltu ejju pjaċir meta jarawni, ma nafx intom jina assoċjata ma' Livigno u dal-waqt wasal iż-żmien li jinsemmu attwalment Livigno. Il-gruppi tagħna ta' Xarabank qed ingħaqad infatti ġimgħa wara ġimgħa u jekk jogħġobkom xi ħadd minn din id-dar hawnhekk qed nara anki membri oħrajn wara ġifieri. Loqna panik żgur Stell. Niżlu jiġru malaj. Xi ħadd minnkom jista' jlesti jippakja għax jiena semmur ġewwa Livigno. Jekk ovvjament taċċettaw li tiġu miegħi. Meta se nkunu qiegħda hemmhekk passoltu kif dejjem jgħidilkom hemm ħafna x'tagħmel, jiġifieri, għax hemmhekk hemm il-muntanji vera sbieħ, hemm is-snow, hemm nisa tara fuq il-cable cars, induru naqra sal-villaġġ, nitfgħu xi naqra snow xi xebba snow il xulxin, għattaw il-batim hemmhekk. Issa, taċċettaw intom biex nibdew? Mela, ħanejlek ara. Biss qabel ma nistgħu ovvjament nagħtukom il- Abbe jew ċe. Tridu tagħtuna naqra n-numru. Jekk nitkellem bl-Ingliż jew bit-Taljan, Livigno jifhmuni? Iva, ma kien Livigno? Oh, da żgur li. Għax qiegħed fl-Italja! Mela lestu ruħkom xi ħadd minnkom tajjeb, lestu l-valiġġja għax jiena semmur u intom xi ħadd minnkom se jiġi miegħi. Flimkien, 1, 2, 3, Xarabank!